ta' Robert Abela. Nilqgħu fostna lill-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Sinjuri l-Odwa tajba, grazzi ta' din il-merba sabiħa ġewwa lokalità mill-isbaħ ta' Marsa Xlok. Min hawnhekk insellem is-segwaċi kollha ta' Facebook Live lit-telespettaturi ta' One kif ukoll lilkom preżenti. U mill-ewwel nibdew din il-laqgħa politika billi nsejjaħ mill-ewwel id-deputat Laburista Ian Castaldi Paris. Bonġu Marsa Xlok. Fi żmien li dħalt il-Parlament ftit xhur ilu stajt vera nifhem kemm wieħed għandu jkun gburi li jifforma parti mill-Partit Laburista u xi tfisser li tkun qed taħdem id fit flimkien ma' Robert Abela. Meta inti anka jiena dħalt fil-Parlament kien hemm il-pandemija. X'differenza li inti ssegwi minn barra mill-Parlament u mbagħad tara l-mod kif jittratta il-Prim Ministru tagħna dwar deċiżjonijiet ibsin fuq il-pandemija u nekkaw Chris Fern ukoll insellimlu tal-ħidma tiegħu. U llum ngħid li d-deċiżjonijiet li kellu jieħu l-Prim Ministru fejn tidħol il-pandemija ma kien hemmx it-triq tan-nofs. Illum li wasanna fl-aħħar ta' dil-mixja tal-pandemija, id-deċiżjoni kienet jew kellha tkun jew tajba jew ħażina. Deċiżjoni ħażina seta' tfisser diżastru. Però hemmhekk tara l-kobor tal-Prim Ministru tagħna li fi żminijiet fejn laqqas kien hawn formula ta' xejn, id-deċiżjonijiet ħadhom kollha tajbin u ġab riżultati li d-dinja kollha baqgħet gburija bid-deċiżjonijiet tiegħu. U mbagħad tkun fil-Parlament u tara il-kap tal-Oppożizzjoni li meta faqqat il-pandemija dan laqqas biss kien fil-Parlament. Laqqas biss kien fil-Parlament u jiġi llum u jgħid li ma minna xejn dwar il-pandemija. Jgħid li l-Prim Ministru ma għamel xejn. U ma hekk ngħidlu int kif tista' titkellem jekk intom kontu medijin bil-kriżi interna li kellkom fil-partit tagħkom. Jekk intom il-poplu Malta ħallejtuh waħdu ma tajtux każ. Gvern Laburista kellu jkun biex jieħu deċiżjonijiet tajbin u għalhekk illum ħossni gburi li iva dan huwa l-gvern li inti tista' tafdah, dan huwa l-gvern li bil-fatti jurik li fl-ar kriżi ta' pajjiżna flimkien mad-dinja aħna konna hemmhekk għalikom. Ma rajniex uċuħ, ma rajniex kuluri, ma rajna xejn, rajna li jintom tkomplu għaddejjin bil-ħajja tagħkom. U dik hija xi ħaġa sabiħa u dik hija xi ħaġa ta' minni gburi anke bħala deputat. Jiena minn hawnhekk ovvjament ngħid ukoll trattajna dwar l-kwistjoni tal-immigrazzjoni illegali, trattajna deċiżjonijiet dwar l-immigrazzjoni fejn meta aħna konna din nitkellmu dwar l-immigrazzjoni kien hawn min irid jibgħat il-Prim Ministru tagħna u l-Brigadier il-ħabs. Il-kwistjoni tal-immigrazzjoni li aħna nafu li qed iddejjaq il-Maltin u l-Awċin, però aħna din nindirizzawha u qegħdin nagħmluha bil-fatti għaliex aħna rridu iva soċjetà aħjar, soċjetà li tħossha sigura, tgħix Malta u għalhekk saru iva laqat flimkien mal-Kummissarju tal-Pulizija laqat importanti biex ovvjament pajjiżna il-poplu Maltu Wawċi iħossu gburi li għandu gvern jaħdem għalih, gvern spalla miegħu. Id-deċiżjonijiet it-triq qudiemija waħda. Ejja nagħmlu koraġġ il-pandemija daqtha tgħaddi, il-vaċċin ħajkun hawnhekk, għandna Prim Ministru li jaħdem għal pajjiżna, għandna Prim Ministru li ma jibżax jieħu deċiżjonijiet, għandna Prim Ministru li wera li huwa spalla ta' kulħadd. Il-pandemija ħassarraf f'xi ħaġa ta' ġid ukoll. Lill-Maltin u l-Awċin jafu li aħna gvern ta' kulħadd, aħna gvern li ma nibżawx nieħdu deċiżjonijiet, aħna gvern li kburin bil-Maltin u l-Awċin kollha, aħna gvern li kburin pajjiżna u allura żmien ta' kuraġġ wasal, iż-żmien
ta' dawl wasal u aħna rridu nġibu dak li klifna u iva ħanaħdmu biex nerġgħu nifqgħu t-turiżmu f'pajjiżna, nerġgħu nifqgħu l-ajruporti bin-nies f'pajjiżna, nerġgħu naraw il-kummerċ għaddej gas dawn f'pajjiżna għaliex aħna kommessi lejkom. Il-problemi tagħkom tuhom lilna u aħna ntukom is-soluzzjonijiet. Għax intom għalhekk ivvotajtunna, intom ivvotajtunna biex aħna nkunu hemmhekk għalikom u fi żmien tal-pandemija ħareġ biċ-ċar kemm aħna gvern tagħkom il-Maltin u l-Awċin, aħna gvern li kburin bikom, in-numri ma jagħmlux bina. Li jagħmel bina huwa l-individwalità tagħkom, għax kull wieħed u waħda minnkom ifisser ħafna lina u dik hija l-politika tagħna. In-numri mwarbuhom, l-importanti li l-politika tagħna qiegħda tasal għand kull wieħed u waħda minnkom hija politika tan-nies man-nies u ħanibqgħu naħdmu. Nafu li forsi mhux kulħadd ikun kuntent, nafu li forsi mhux kulħadd ikun għaddej bil-ħajja tiegħu normali, bir-ritmu. Nafu li qed hemm sfidi. Dawk l-isfidi aħna ħanibqgħu iva niġġieldulhom, dawk l-isfidi ħanibqgħu nindirizzawhom u aħna kommessi li din l-enerġija ħanibqgħu għaddejjin biha. In-numri ma nagħtux każhom. Aħna li nagħtu każ huwa li l-politika tagħna qiegħda tasal għandkom għax aħna nemmnu fikom mhux kif jagħmel kap tal-Oppożizzjoni jistħi jgħid li huwa Malti. Aħna kburin li aħna Maltin, però jiena minn hawnhekk irid nirrikonoxxi. Il-ħidma tiegħi fil-Parlament fissret li jiena qed nara bil-viċin kif jaħdem il-Prim Ministru, kif jaħdem Chris Fern, kif jaħdem il-grupp kollu. Għandna biex inkunu kburin u ejja nagħmlu kuraġġ għax iż-żmien li ġej l-għar għadda. Fl-għar mumenti ta' pajjiżna, il-Prim Ministru ħalaqwa deċiżjonijiet u prim hemmhekk turi l-kobor tiegħek. Inti raġel kbir ħafna għaliex li wieħed jieħu deċiżjonijiet spot on, tajbin, fl-għar mumenti fejn laqqas hemm formula, m'hemm xejn, in-numri ħadd ma kien jaf x'ħajjiġri għada pitada. Però kellna Prim Ministru li ma beżax jieħu deċiżjonijiet. Prim Ministru dejjem bitbissima fuq wiċċu, b'kuraġġ, determinazzjoni, viżjoni, prim inti taf fejn ħadd wassalna, inti taf fejn titwassal dal-pajjiż, aħna warajk ħankomplu għaddejn quddiem il-kol flimkien għaliex Malta tagħna tixraq l-aħjar u għandkom l-aqwa gvern li jista' iva jkompli jmexxikom il-quddiem għax fl-aħħar mill-aħħar kburin bikom, kburin li intom Maltin, kburin Malta tagħna. Grazzi Prim, grazzi l-Partit Laburista, ejja nkomplu l-qoddim, ħalli nġibu dak li klifna, ħalli nkomplu nirnexxu l-kol flimkien. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna, id-Deputat Laburista Ian Castaldi Paris insejjaħ issa l-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana. Bonġu Prim Ministru, bonġu lilkom il-kol, grazzi ta' din merħba sabiħa. Marsa xlok li laqana bix-xemx dal-għodu. Il-ġurnata minn fil-għodu turik, aħna ma nistajjetti warajna xin najdu xaħġa. Ħarġitinna x-xemx, allura wieħed ukoll irid jipprospetta ġurnata sabiħa li ħatkun qed tiftaħ ukoll ġimgħa ta' ħidma kbira. Jiena illum ferħana ħafna li qiegħda hawnhekk nindirizzakom. U ferħana għaliex il-Prim Ministru fdali missjoni importanti ħafna. Fdali l-iktar ħaġa prezzjuża li għandna l-koll, l-uliedna. Uliedna illi qegħdin fl-iskejjel tagħna, uliedna illi hija responsabilità tagħna illi narawhom jimxu l-qudiem. U Prim Ministru jiena tħall dal il-missjoni kunċett fundamentali. Dak li rrid għal uliedi, irrid għal uliedkom għat-tfal kollha ta' pajjiżna u dak li hu tajjeb għal uliedi, tajjeb għal ulied ħaddieħor, però dak li hu ħażin għal uliedi huwa ħażin għal kull wild illi għandna ġewwa pajjiżna. U bħal kull omm li tagħmel kollox għal uliedha, jiena hekk se nagħmel għal uliedkom li qegħdin fil-bankijiet tal-iskola, fl-istrutturi edukattivi biex naraw dan is-settur jimxi l qudiem. Però din ir-responsabilità li għandu wkoll u gburija li ġiet fdata lili għaliex jiena bint dan il-partit. Dan il-partit illi dejjem
emmen fil-bniedem, fil-ħiliet ta' wliedna, fil-ħiliet ta' kull wieħed u waħda minna, li jemmen li l-edukazzjoni hija iċ-ċavetta ta' kollox. Partit illi dejjem kellu mexxejja illi emnu u ħadmu għall-edukazzjoni, mexxejja illi raw illi permezz tal-edukazzjoni pajjiżna jista' jimxi l qudiem. Mhux binqas il-Prim Ministru tagħna, Prim Ministru żagħżugħ, żgħir, mimli enerġija, mimli entużjażmu, illi huwa missier ukoll. U allura jifhem dan is-settur u jifhem ukoll l-eżiġenzi tiegħu. U tajjeb illi nfakru gvernijiet laburisti x'għamlu għas-settur edukattiv, jien u ħafna minnkom hawnhekk frott ta' dik il-ħidma kollha is-settur edukattiv. Snin ilu ma kienx miftuħ għal kulħadd. Jiena niftakar in-nannu tiegħi Alla jaħfirlu jgħidli għax avukat jagħmel avukat, tabib jagħmel tabib. Però jien bint il-ħaddiema mort l-università, stajt nistudja, stajt nigradwa u llum u ħafna bħali qegħdin hawnhekk illi nistgħu nieħdu postna fis-soċjetà u mmexxu dan il-pajjiż il qudiem. U iva kien gvern laburista illi fetaħ il-bibien tal-edukazzjoni, edukazzjoni b'xejn, edukazzjoni għal kulħadd, int min int, ġej minn fejn ġej, intix raġel, intix mara, għandekx diżabilità, għandekx abilitajiet differenti. Wara iva, edukazzjoni f'sens ta' soċjetà ġusta, soċjetà miftuħa, soċjetà illi għandha tfal tal-ħaddiema illi stajna nimxu l-qoddim u nieħdu r-riedni ta' tmexxija ta' dan il-pajjiż. Ma l-edukazzjoni rawa wkoll bħala mezz ta' kif il-pajjiż jista' jimxu l-qoddim għaliex meta inti tara s-settur edukattiv tittara l-ħtiġijiet tal-mument iva, imma mbagħad tittorbothom mal-mod ta' kif miexi il-pajjiż. U gvernijiet laburisti dejjem kellhom dan l-għaqal, dejjem kellhom din il-viżjoni u dejjem kellhom nies kapaċissimi. U allura permettuli insellem il-Ministru Evarist Bartolo illi huwa l-edukatur kontemporanju sinonimu ma' dan is-settur. Hawnhekk ma nistax lok u ma nistax ma nħares lejk Owen illi malli tħalt f'dan is-settur. Tħalt tal-sfida enormi tal-pandemija illi illum li tħalt fiż-żarbun tiegħek napprezza ħafna l-ħidma kbira li wettaqt wara ta' dan ngħidlek grazzi, però permettuli wkoll infakkar lill-ewwel Ministru mara tal-Edukazzjoni illi x'intħalt fil-Ministeru ltqajt ma' raġel għalli jisma' għalli inti taf illi inti wara Agata Barbara se tidħol int. U jien dak il-ħin fil-waqt li ħadd pjaċir qatt il-mamma mija dieħla wara Agata Barbara jien ġigant li dejjem iġġieldet għal prinċipji tagħha illi sagrifikat ħajjitha biex ulied pajjiżna dejjem setgħu jimxu l qudiem u allura iva insellmilha minn hawn insellem il-memorja tagħha u kieku għada u min jaf x'lezzjonijiet kienet ittili, jiena kienet waħda mill-persuni li ispirawni fil-politika u tkompli tispirani għall-valuri tagħha. U flimkien magħha, meta qed niċċelebraw ukoll l-anniversarju tal-partit, infakru lil dawk kollha illi aħna qegħdin hawn bis-saħħa tagħhom, il-Perit Mintoff u nies oħrajn illi ħadmu biex aħna qegħdin fejn qegħdin. Però nsellem ukoll l-għaqal ta' dan il-gvern għaliex kieku ma konniex gvern bil-għaqal, x'inġejna biex ninvestu il-miljuni biex inżommu l-iskejjel miftuħin. Ma kienx ikonna biex inżommu l-iskejjel miftuħin u nagħmlu l-investiment. Allura iva, insellem lil Dr. Joseph Muscat, lil Professur Edward Cicluna, illi żammew il-finanzi ta' pajjiżna fis-sod, allura iva kellna il-mezzi finanzjarji meħtieġa u r-riżorsi meħtieġa biex inżommu l-iskejjel miftuħin.
Jiena gburija li tħalt fiż-żarbun tal-predeċessuri tiegħi u dal-aħħar ġranet. Kont burija ikbar għaliex kelli l-ewwel impenji tal-Kunsill tal-Ministri u ftaħart. Kollha jilmentaw rajt li sew għaliex kellhom jagħlqu l-iskejjel tagħna u jiena bi gburija għattilhom aħna l-iskejjel tagħna ftaħnihom, żammejnihom miftuħin, però mhux biex xejn tafux. Għaliex investejna f'50 miżura biex nirrendu l-iskejjel tagħna siguri għat-tfal u rridu nkomplu naħdmu biex nżidu il-preżenza ta' tfal tagħna fl-iskejjel tagħna, però wkoll konna innovattivi. L-isfida konna kapaċi nibdluha f'opportunità. Ittappjajna fuq it-teknoloġija tal-informatika, fuq id-digitalization u għalhekk stajna permezz tal-iskola virtwali nilħu tfal tagħna ġewwa djar tagħhom, it-tfal vulnerabbli. Issa wasalna biex nimxu pass oltres, issa konna qed naraw l-iskejjel ta' tfal tal-primarja, però issa wasalna wkoll bl-għajnuna ta' ħafna nies biex ukoll nittakiljaw l-istudenti tal-iskola sekondarja. Però stajna nagħmlu dan għaliex dak kien gvern bil-għaqal, għaliex tajna t-tablets b'xejn li tfal tagħna kienet wegħda elettorali illi għamel dal-gvern, illi żamm dan il-gvern u llum fid-djar tagħna tfal għandhom l-equipment biex iva jkunu jistgħu isegwu l-lezzjonijiet anke fi sfidi bħal dan illi qegħdin ngħaddu minnhom. U punt kruċjali għalija hija l-inklużjoni. Inklużjoni tafu jiena dejjem kont impenjata fil-qasam tad-diżabilità, però issa il-mument illi natwaw dak li verament nemmnu, soċjetà ġusta fejn l-inklużjoni, fejn l-edukazzjoni verament trid tasal għand kulħadd. U dil-ġimgħa għaddejt messaġġ l-ewwel vista li għamilt l-ewwel skola li żort kienet il-Guardian Angel li għandna fil-Ħamrun biex inkomplu nuru li aħna gvern illi importana, illi aħna gvern illi rridu li kull tifel u tifla b'abilitajiet differenti ikompli jimxi l-qudiem u jkomplu nibnu fuq il-ħiliet illi għandhom. U iva rrid inkompli ngħaddi dan il-messaġġ għax inqed imur fl-iskejjel tagħna u dil-ġimgħa kelli l-opportunità indur ħafna skejjel, irrid ngħaddi messaġġ li dan il-gvern huwa qrib l-istudent, huwa qrib l-edukatur, huwa qrib dawk il-ħaddiema kollha illi jaħdmu fis-settur edukattiv għaliex kollha flimkien irridu naħdmu għal għan wieħed biex it-tfal tagħna mill-bankijiet tal-iskola isiru ċ-ċittadini illi jridu imexxu dan il-pajjiż. U fil-fatt fl-iskejjel tagħna dorsit fil-klassijiet u għattilhom l-tfal għax aħna ngħidu l-tfal irridu ntuhom vuċi. It-tfal għattilhom għajnuni ħanaraw is-settur edukattiv intom xi tridu minnu. Għajnuni ħalli naraw aħna xirridu nagħmlu biex intom tiġu għall-iskola kuntenti, biex titalmu aħjar, biex intom dak li titalmu llum ikun għal ħajjitkom kollha. U tfal irrispondew. U tfal iva bdew jgħinuni. U għalhekk imbagħad aħna bħala slogan naraw Malta inħarsu l-qudiem jiena fiduċjuża illa ħajkollna tfal tagħna, illa ħajkollhom edukazzjoni li ħadd tippreparahom għal ħajjithom u fiduċjuża wkoll illi l-koll flimkien imbagħad ħankunu qegħdin nimxu l-qudiem. Issa appart il-kontenut u l-kurrikulum, imbagħad ovvjament hemm aspetti ieħor importanti. L-infrastruttura, meta qed ngħid l-infrastruttura, mhux biss il-ġebel, mhux biss il-madum, imma il-pjattaformi edukattivi illi rrid ikollna biex nippreparaw l-tfal tagħna bil-ħiliet meħtieġa għall-ekonomija illi rridu għal għada. Ekonomija diversifikata illi meta rajna l-isfidi tal-pandemija, rajna illi hemm il-ħtieġa illi jkollna iktar minn linja waħda ħalli jekk il-linja waħda tbati nkunu nistgħu nimxu fuq linja oħrajn. U iva, l-edukazzjoni tkun marbuta katina ma' dawn l-affarijiet. Però fuq kollox meta nħares jien l-infrastruttura, il-ġebel, il-binjiet, irridu naraw ukoll illi nilħqu miri oħrajn, miri ambjentali, binjiet illi jkunu ambjentalment sostenibbli, binjiet però illi fihom it-tfal tagħna jieħdu gost imorru mingħajr restrizzjonijiet ta' spazju, mingħajr ma jħossuhom fgati ġol ambjenti illi għandna. Ma tajjeb illi nfakru wkoll
li l-ikbar investiment li qatt sar fl-infrastruttura tal-iskejjel sar taħt dan il-gvern miljuni kbar illi ġew investiti fl-iskejjel tagħna mill-università sal-MCAS, sal-iskejjel primarji, sal-kindergardens u sal-child care b'xejn. U jekk tippermettuli kelma żgħira fuq għawdex jien Awċija, illum kellna survey sabiħ ukoll prim, ġifieri tajjeb illi nsemmuhom daqsxejn il-Lawċin għax Lawċin rikonoxxenti ħafna lejk. Lawċin, speċjalment is-settur edukattiv, dejjem ħassewhom is-Cinderella. Però bil-fatt li jien Awċija ħanimpenja ruħi biex id-deficit li kien hemm taħt gvernijiet oħrajn jiena ħankun qed impatti għalih. Diġà mort inżur l-iskejjel, naf li hemm skejjel li għandhom bżonn manutenzjoni estensiva u diġà tajt direzzjoni biex ikonna l-investiment meħtieġ flimkien ukoll anke mar-riżors uman illi hemm bżonn. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar jiena responsabbli mill-istatut edukattiv fuq bażi nazzjonali u allura fuq bażi nazzjonali dan is-settur irid jimxi l-qudiem. Jiena naf li llum iffukajt fuq is-settur edukattiv, però ħassejt li kienet l-ewwel okkażjoni pubblika u allura importanti li wkoll ngħid il-ħsibijiet tiegħi. U l-edukaturi tagħna huma l-frontliners, huma frontliners flimkien mas-setturi tas-saħħa, flimkien ma' setturi oħrajn bħal l-intern u s-sigurtà ta' pajjiżna. U allura nixtieq nirringrazzjahom tal-ħidma kollha illi dejjem wettqu matul is-snin. L-edukaturi tagħna huma il-ġenituri fil-postijiet tal-iskejjel tagħna. Għandhom ir-responsabilità ta' wliedna li mhijiex responsabilità żgħira u jiena nemmen illi jekk l-edukaturi ikunu magħna f'dan il-vjaġġ importanti nkunu nistgħu nilħqu il-miri tagħna iktar malajr. Flimkien magħna mbagħad hemm ir-rappreżentanti tal-ħaddiema illi huma forza importanti f'pajjiżna, forza illi kelli l-opportunità nitkellem magħhom, niskambjaw l-ideat, għadna qed nifhmu l-xulxin iva, allura jista' ikun hemm perjodu fejn deċiżjonijiet jieħdu daqsxejn iktar fit-tul, però napprezza wkoll il-mod ta' kif laqgħuni, ta' kif qed jifhmuni, ta' kif lesti illi jikkoperaw miegħi għal ġid ta' dan is-settur. Jien ħafna ma nindirizza folla hekk bħalkom inni diversi xhur, forsi anke diversi xhur ma derġ pubblikament, però nassigurakom li kien perjodu ta' riflessjoni, kien perjodu fejn nerġajt akkwistajt l-enerġija tiegħi, tafu li meta nidħol għal biċċa xogħol nidħol għaliha isni bulldozer u għal dan is-settur. U għal dan is-settur hekk beħsibni nagħmel, però nerġa' ngħid dak li bdejt bih. Grazzi Prim. Grazzi tal-li bdajtni. Ħadd break ta' vera kien break, però nassigurak, inti fil-muscles tifhem. Tellajthom erġajt u lesta biex nidħol għal din l-isfida b'ħeġġa b'determinazzjoni biex uliedi u uliedkom verament ikollhom l-edukazzjoni li xirqilhom. Grazzi ħafna il-Ministru għall-Edukazzjoni Ġustin Karwana. Wasal issa l-ħin sabiex nisimgħu id-diskors tal-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Grazzi Marsa Xlok, grazzi Xlok Kajri ta' din il-merħba sabiħa, kemm jinkburi li ninsab fostkom. Nibda b'tislima lil-kittieba Lina Brogdorf, Mrs. Brogdorf kif nafuha min kien jattendi l-kullett San Luigi, li fl-età ta' 90 sena għadha kif ingħatat il-midalja tad-deheb fl-awards ta' ġieħ l-Akkademja tal-Malti. Eżempju ċar ta' kif għandha tkun l-anzjanità attiva. Mrs. Brogdorf, li min jaf kemm ħabbattek fi żmien il-kulleġġ, sinċerament nifraħlek u nirringrazzjak ta' ħidmietek.
Għaddi ġimgħa oħra ħbib tiegħi ġimgħa f'mument li id-tbassir kollu li kellna f'dal aħħar xhur urina li kellu jkun l-ikbar mument ta' sfida, il-mument tal-prova. Id-tbassir madwar id-dinja kollha qed jitrasforma ruħu f'realtà. L-Italja, l-aktar pajjiż qrib tagħna. Il-ħbieb tagħna Taljani din il-ġimgħa, il-ħamis li għadda, kellhom rekord mhux daqstant sabiħ. Rekord tal-iktar ġurnata ta' mwiet laqgħet kellhom bil-COVID, 1000 mewt. 23,000 każ nhar il-ħamis ta' infezzjoni ġdida f'dan il-pajjiż. Fl-Amerika wkoll l-istess ġurnata, l-istess jum ta' rekord negattiv. Kważi 3,000 mewt. 212,000 infezzjoni ġdida f'ġurnata waħda. Il-President elett Biden għamel pledge għal jien fl-ewwel 100 jum tiegħi, jiġifieri mill-20 ta' Jannar il-qudiem, se nagħmel appell lill-poplu tagħna, inħeġġeġ il-poplu tagħna biex jilbes il-maskla għal 100 jum. F'pajjiżna sa dakinhar ħankunu ilna 3 xhur b'dak l-obbligu. 3 xhur. U nemmen li din kienet miżura li għamilnija wara ħsieb għax konna nafu li ma kienx l-aktar miżura komda, imma nemmen li ħallet ħafna frott. Miżura li ippermettitilna nibqgħu ngħixu il-ħajja relattivament tista' tgħid normalità fil-ħajja ta' kuljum. In-negozji li setgħu jibqgħu jaħdmu b'mod relattivament normali. Din u miżuri oħra kalibrati li permettulna nibqgħu ngħixu differentement minn kull pajjiż ieħor il-ħajja b'mod normali. U dan rridu napprezzawh. Kelli ħbieb tiegħi li dil-ġimgħa reġgħu marru sqallija u jgħidulek l-istess messaġġi. Baħ kullum kien. U f'pajjiżna bqajna ngħixu din in-normalità. Flok kif kien jgħidilna tbassir, il-każijiet immultiplikaw minn ġurnata l-oħra, f'pajjiżna żammejna l-affarijiet b'mod stabbli, s-sitwazzjoni b'mod stabbli u taħt kontroll. Għala, ma ġratx kombinazzjoni din, ġrat għax ħdimna bil-għaqal. U konna gvern li l-ħin kollu offra isserħan il-moħħ. Mhux billi niddeċiedu li ma niddeċidux kif għamel ħadd ieħor u kif għadu qed jagħmel ħadd ieħor, mhux billi nibżgħu nieħdu id-deċiżjonijiet semmija jien. Ma kenniex fuq xiex nimxu, ma kenniex gwidi fuq xiex nimxu, imma ma bżajniex. Iddiskutejna u ddeċidejna. U x'kellna? Kellna oppożizzjoni li sa ġimilu qaltilna li l-vaċċin mhux is-soluzzjoni. Issa dil-ġimgħa qalulna irridu il-pjan l-istrateġija tagħna ta' kif se nkunu qed inlaqmu n-nies. Allura ma iddeċiedu hija soluzzjoni jew le l-vaċċin. Ġimgħa tgħidulna li l-vaċċin mhux soluzzjoni. U l-ġimgħa ta' wara tgħidulna tridu l-istrateġija tagħna ta' kif se nlaqmu n-nies. Jew waħda jew l-oħra. Għalilna wkoll il-kap tal-Oppożizzjoni li jrid diskussjoni dwar kif se nimplementaw din l-istrateġija tat-tilqim. Nittama li ma tkunx konsultazzjoni mal-action team tiegħu. Action team li ilu maħtur għal xarej. U l-unika riżultat li tagħna, l-unika azzjoni li jagħmel kien li m'għamel xejn. Kumitati tal-paroli, tad-diskussjoni li jitkellmu u qatt ma jagħmlu xejn. L-istrateġija tagħna ta' kif se nlaqmu n-nies ilha lesta, għada se nkunu qegħdin inħabbruha, Chris se jkun qed jispjega fil-Parlament. Grazzi Chris talli kont tant iffukat f'dawn l-aħħar xhur, il-pajjiż verament japprezza dak illi għamilt. Xahar ieħor strateġija li fassalnija flimkien mal-aqwa esperti mediċi li għandna fil-pajjiż, li nirringrazzjahom tal-ħidma tagħhom. Xahar ieħor nibdew nlaqmu lin-nies ejjew ħalli nħarsu
il-qudiem għas-sena 2021. Li rrida tkun sena mill-aqwa. Però biex tkun sena mill-aqwa, irridu nibqgħu kawti. Ma jistax ikun li deħlin fi ġranet kruċjali u nieħdu d-deċiżjoni li għax ġej il-vaċċin xahar ieħor. Ma nibqgħux nosservaw il-prekawzjonijiet. Tkun ħasra kbira li fl-aħħar ftit ġimgħat nitilfu dak kollu li ksibna flimkien. U għalhekk nerġa' nappella d-dixxiplina, għar-responsabilità li naħsbu f'xulxin. U rrid inkun onest magħkom. Ma jfissirx li għax fil-bidu ta' Jannar se jkollna l-vaċċin, se nkunu f'qagħda li ngħidu daqshekk restrizzjonijiet, daqshekk prekawzjonijiet, dak ikun messaġġ żbaljat. Mhux hekk. Fil-bidu ta' Jannar nibdew it-triq lura lejn in-normalità. Biex naslu iżda irridu nibqgħu dixxiplinati, nibqgħu nobdu il-prekawzjonijiet, il-miżuri restrittivi sa dak il-mument li jgħidulna l-awtoritajiet tas-saħħa immiva hemm id-dawl. Fil-bidu ta' Jannar nibdew f'dik it-triq sabiex f'Marzu l-ekonomija tagħna tkun irpiljat, f'Mejju business as usual ħanħarsu verament lejn sena mill-aqwa. Xhur ta' deċiżjonijiet ibsin. F'Ġunju kellna waħda mill-aktar ibsin. Deċiżjoni strateġika li jew inħallu t-taxxa fuq il-bejħ u x-xiri ta' proprjetà kif kienet, jew immorru għad-direzzjoni li biex nagħtu inċentiv innaqsu ir-rata tat-taxxa. B'mod drastiku. Għal xiex kienet deċiżjoni diffiċli. Iktar milli kieku tieħdet f'kull mument ieħor. Għaliex kellna ċirkostanza fejn id-dħul tal-pajjiż mit-taxxi naqas. U allura d-diffikultà hemm kienet se mmorru għal deċiżjoni li tista' tkompli tixxotta dħul tal-pajjiż. Stajt għadni ġejt qudiemkom hawn illum u ngħidilkom għadnet nitkellmu, għadnet nieħdu l-pariri. U forsi ma kontux tlubuna għax tgħidu li vera, mument bla preċedent. Mhux hekk għamilna. Tkellimna, ħadna l-pariri u minnu fih iddeċidejna. Ħadna deċiżjoni li llum ħaniġi qudiemkom u nagħtikom ir-riżultati tagħha. Stajna bżajna. Minflok għażilna li niddeċiedu. F'Novembru li għadda, jiġifieri f'Novembru li għadna kif ħriġna minnu, aktar konvenji minn Novembru tas-sena li għaddiet. Sena li ma kellniex pandemija. Ix-xahar li għadda kellna iktar konvenji ikkumparat ma' Novembru tas-sena li għaddiet. Fl-ewwel 11-il xahar ta' din is-sena, is-sena 2020, aktar konvenji mill-11-il xahar tas-sena li għaddiet. Dak ir-riżultat. Immaġinaw, f'pandemija kellna fis-sena iktar konvenji, iktar xiri u beħ ta' proprjetà minn dak li kellna s-sena li għaddiet. Bejn Ġunju u Novembru ta' din is-sena l-akbar ammont ta' konvenji li qatt sar fl-istorja ta' pajjiżna. Immaġinaw f'pandemija nirreġistraw l-aqwa ammont ta' konvenji mhux ikkumparat issa mas-sena li għaddiet, jew ta' qabelha fl-istorja ta' pajjiżna. Tafu kemm ġiet trasferita proprjetà din is-sena? b'1,800 miljun euro fi proprjetà. Dak x'konna kapaċi nagħmlu bħala poplu wieħed u maqut. Stajna wkoll ħadna triq li saħansitra mill-oppożizzjoni qed jażel li jieħu ħadd ieħor li joqgħod fil-comfort zone fejn int komdu, li toqgħod lura. U kont niġi qudiemkom u ngħidilkom kieku l-ekonomija marret lura ma mhux tort tagħna, tort tal-COVID. Stajt ġejt qudiemkom bi credit rating li niżel u ngħidilkom imma mhux tort tagħna. Sforzi ċirkostanzi. Ħadd ieħor hekk kien jgħid,
ħarsu 11 sen ilu f'kriżi finanzjarja li jaqqas tibda ma' dik tal-lum, illum għandek kriżi ekonomika kbira u kriżi ta' saħħa. Flimkien, għadhom flimkien u waqqas tista' tipparaguna. U x'kienu qalulna dakinhar? Torta ċirkostanzi. Ħadd ieħor illum ħares lejn l-oppożizzjoni. Għażlu li joqogħdu fil-comfort zone. Kap tal-oppożizzjoni li ilu aktar minn xarej maħtur. U sal-lum, tafu li sal-lum aktar minn xarej wara għadu laqqas ħatar ix-shadow cabinet tiegħu. Forsi ħajtijolna regali sal-miliet. F'Jannar, kont fl-istess ċirkostanza, b'differenza li mill-gvern. F'jumejn, ħtarna kabinet ġdid. U għax ħassejna l-ħtieġa li nagħmlu iżjed bidliet biex nilqgħu aħjar għal din ir-realtà straordinarja li ninsabu fiha. Ftit tal-jiem ilu għamilna iżjed bidliet. Hekk meta ma tibżax tieħu id-deċiżjonijiet. Però flok biskużi, flok niġi qudiemkom u ngħidilkom imma ċirkostanzi niġi hawn u ngħidilkom mhux credit rating inqas kellna, imma tiġi Fitch rating din il-ġimgħa u tagħtina credit rating ta' A+. A+ ħbib tiegħi kemm jien kburi u sodisfatt. U x'perspettiva tatna għal pajjiżna? Saħansitra tejbu, mhux ħallewna fejn konna, tejbu id-tbassir ekonomiku għalina. U tittamel paragun lejn ma' pajjiż li beda din is-sena fl-istess qagħda li konna aħna Slovakkja. X'analiżi jagħmlu? Fitch rating dwar is-Slovakkja. Naqsulu rating u poġġew prospett negattiv anka fuq rating imnaqqas. F'pajjiżna bil-kontra. A+ f'dan il-mument. Stajt ġejt qudiemkom ukoll u ngħidilkom għandna l-ogħla rata ta' qatt fil-pajjiż. U kont ngħidilkom imma sforzi ċirkostanzi, minħabba ċirkostanzi. Kif wara kollox ħarsu madwar id-dinja kollha x'qed jiġri. Qed jirreġistraw pajjiż wara pajjiż l-ogħla rata ta' qatt li qatt kellhom fl-istorja. Iċ-ċirkostanzi vera, dak li huma, imma jien niġi qudiemkom illum u ngħidilkom illi pajjiżna huwa l-uniku pajjiż fiż-żona euro li r-rata ta' qatt tiegħu hija anqas minn 4%. Niżżilna lura l-qatt għal dak li kien f'Marzu li għadda. Dak li rnexxilna nagħmlu f'dal-mument b'deċiżjonijiet diffiċli imma li ħadnihom b'kuraġġ, ħadnihom b'sens ta' viżjoni, b'direzzjoni u llum qegħdin ingawdu l-frott tagħhom. X'qaltilna wkoll Fitch? Tkellmet fuq id-tbassir ekonomiku x'qed tara fuq l-aspett ekonomiku, imma tkellmet ukoll dwar il-governanza. U ħanaqra sentenza qasira minn dak li qalet biex turi wkoll il-ħidma li dan il-gvern qed jagħmel fil-governanza tajba. Fitch notes that the reform momentum on the judiciary and rule of law has accelerated under the new Prime Minister Robert Abela, who took office in January 2020. F'dal-qasam, f'dal-aħħar 11-il xahar għamilna ħafna. Fadal xi jsir ukoll. Imma llum kulħadd jaqbel li għandna istituzzjonijiet tal-pajjiż li qegħdin jaħdmu, mhux biss qed jaħdmu b'mod effettiv u qed jagħtu r-riżultati. Gburi illi anka minkejja l-pandemija bqajna għaddejjin bil-ħidma f'livell ta' governanza tajba, ġudikatura, pulizija, f'kull livell tal-istituzzjonijiet tagħna llum gburi li għandna pajjiż fejn insabu gburin li għandna istituzzjonijiet qed jaħdmu b'mod robust. Ġimgħa oħra iżda li komplet tikkonferma kemm parti kbira mis-suċċess li ksibna f'dawn l-aħħar xhur kien għall-impenn li tat il-komunità kummerċjali.
Fil-bidu tal-ġimgħa żort għall-arrieda lil ħwienet kollha li hemm f'Biżazza Street f'Taslima u ammirajt ir-reżiljenza tagħhom. Triq ta' ħwienet dipendenti ħafna fuq it-turiżmu. U minkejja li t-turiżmu ġie prattikament fix-xejn minħabba il-miżuri restrittivi li għamilna f'pajjiżna u li hemm fil-bqija tad-dinja, xorta ma jaqtawx qalbhom. Sentiment komuni, messaġġ komuni li batuli, li tkellimt magħhom. Grazzi tas-sostenn li tajtuna bħala gvern. Stajt nitkellem ukoll ma' ħaddiema barranin li jmexxu dawn il-ħwienet fosthom sqallin li vera ħadd pjaċir nitkellem magħhom u qalu li frażi li verament laqtitni. Ma ninsew qatt dak li Malta għamlet magħna. Dak li rridu aħna. U minkejja li l-inklinazzjoni naturali x'kienet f'mument ta' pandemija. X'inhi l-inklinazzjoni naturali ta' investitur? Li jistenna. Li jistenna u jgħid issa nara x'se jiġri għada. U dik kienet l-ikbar biża' li kellna bħala gvern f'Marzu li għadda li jkollna l-ekonomija li tistaġna għax l-investituri joqogħdu lura milli jkomplu jinvestu. Ħdimna bil-kontra. U l-messaġġ tagħna nftehim ċar. Il-messaġġ pożittiv li dejja wassalna mhux messaġġ taqtih il-qalb imma messaġġ ta' tama u ta' kuraġġ. Is-sostenn li tajna, partikolarment f'Ġunju li għadda fil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika, fej flok użajna politika ta' austerità, investejna fin-nies, investiment bla preċedent ta' 900 miljun euro li sar f'mument mill-aktar strateġiku, l-bidu ta' Ġunju. Is-sinjal ċar li tajna li dan huwa l-aktar gvern business friendly fl-istorja ta' pajjiżna. Wasal ukoll il-messaġġ li batna li dan huwa l-aqwa mument li fih tista' tkompli tinvesti. Kemm ħadd pjaċir fil-bidu wkoll ta' din il-ġimgħa li flimkien ma' Marti Lidja inawgurajna investiment minn Arrigo Group of Hotels ta' 25 miljun euro proġett li se jkun għal kura tal-anzjani tagħna. Proġett mill-aktar sabiħ f'Taslima 25 miljun euro. Li grupp li flok f'pandemija għat lura u stenna u qal issa naraw se jiġri investa bis-saħħa u llum id-diretturi li ħadd pjaċir nitkellem magħhom kollha jgħiduli kemm kienet deċiżjoni għaqlija. Investiment ieħor li nawgurajna din il-ġimgħa flimkien ma' Naomi lejliet il-Jum Internazzjonali għal Persuni b'Diżabilità kien dak ta' Sur Anġlu Xwiereb, il-Business Center tiegħu investiment ieħor tal-ogħla kwalità ta' 6 miljun euro b'investiment li se jkompli għaddej. Fejn hemmhekk ukoll din il-kumpanija li X Holdings ħadet deċiżjoni li flok tħares lejn l-awsterità tieqaf milli tinvesti ħadet id-deċiżjoni li tibqa' għaddejja bi proġett u għandi żjed proġetti ġejjin. Imma biex issostni s-settur kummerċjali ma tista' qatt tkun tgħir għalih. Jekk tgħir għas-settur kummerċjali tistaġnah. U dan huwa l-messaġġ li nixtieq nibgħat illum. Ma jista' qatt ikollok gvern li jgħir għall-komunità tan-negozju. Irridu nifhmu li mingħajr il-komunità kummerċjali ma jistax ikollna ekonomija b'saħħitha fil-pajjiż. Ma jistax ikollna il-ħolqien ta' impjiegi ta' kwalità. Ma jistax ikollna l-ħaddiema tagħna l-mobilità soċjali li inti forsi bdejt minn ħaddiem b'impjieg modest u tibda tiela tarġa' wara tarġa' wara tarġa'. Hija l-komunità kommerċjali li toffri dawk l-opportunitajiet. U mingħajr il-komunità kommerċjali il-pajjiż ma jistax jimxi l quddiem. U għalhekk li sinċerament ngħid li kelli sens ta' diżappunt bil-pożizzjoni li ħadet in-naħa tal-oppożizzjoni f'kumitat parlamentari li kellna din il-ġimgħa li jiddiskuta il-proġett li beħsieba tagħmel il-Korintja f'Ħalferħ, in-narrattiva li ħarġet minn ħalq l-oppożizzjoni li sinċerament dejqitni għaliex kienet sintomatika ta' ejra lejn il-komunità kummerċjali
kellna pożizzjoni fejn l-oppożizzjoni saħansitra f'dal-kumitat ivvutat kontra l-iżvilupp li qiegħda tipproġetta li tagħmel il-Korintja. Sa dan huwa żvilupp li huwa sostenibbli, żvilupp ta' kwalità, żvilupp li se jiġbed turiżmu ta' kwalità lejn pajjiżna, żvilupp li se joħloq impjiegi ta' kwalità, imma forsi iktar minn hekk għaliex kien il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern fl-2009 li ta' id-dritt lill-investitur li jagħmel l-iżvilupp li qed jipproponi llum. Mela fl-2009 tawhom id-dritt. U llum ivvotaw kontrihom. Li dejjaqni iżjed minn hekk imma kienet in-narrattiva. Tafu x'qalilhom David Take lil Korintja f'wiċċhom quddiem kumitat parlamentari, fil-pubbliku. Taf x'qalilhom? Qallhom jekk m'intomx kapaċi jidħol ħadd ieħor flokkom. Dak kuraġġ, investitur li ħajinvesti l-miljuni tgħidlu li m'intix kapaċi, itlaq il-proġett ħajkompli ħadd ieħor. Daw realtajiet li rajna din il-ġimgħa. Immaġinaw kieku kienu qed imexxu l-gvern illum il-pajjiż f'mument fejn il-gvern irid ikun ta' sosten kontinwu u tibgħat dak il-messaġġ. Hekk ġara din il-ġimgħa. L-Sur Anġlu Xwiereb, lill-Korintja, lill-Arrigo Group of Companies, lil kull investitur f'pajjiżna jien nagħmlilhom kuraġġ, ibqgħu investu. Se tibqgħu issibu lill-gvern warajkom. X'ma jridx il-pajjiż? Inċertezza u U-turns. U-turns bħalma rajna din il-ġimgħa min-naħa tal-oppożizzjoni fejn jidħol il-proġett tal-link permanenti bejn Malta u Għawdex fejn nistqarriva li l-oppożizzjoni dak iż-żmien fil-gvern qabel l-2013 kienet ħadet pożizzjoni iktar ċara milli konna ħadna aħna fl-2013. U nemmen iva li kienu qudiemna fil-viżjoni tagħhom għal dan il-proġett. Fl-2013 ħadu pożizzjoni ċara fil-manifest elettorali li l-proġett għandu jsir. Fl-2017 mbagħad iż-żewġ partiti konverġew fil-pożizzjoni u kulħadd qabel fil-manifest elettorali tiegħu tal-2017, Partit Laburista, Partit Nazzjonalista, li l-proġett għandu jsir. Saħansitra mbagħad wara l-2017 għamilna konna riżoluzzjoni parlamentari fejn iż-żewġ naħat tal-Kamra qbilna li dal-proġett għandu jsir. U iva wieħed mill-persuni li l-aktar imbuttaħ il-qudiem kien kif jaf kulħadd, id-deputat nazzjonalista Chris Said. U x'ġara f'daqqa waħda? X'ġara? Daħal Bernard Grech fix-xena, bdew il-manuvri minn ċertu fazzjonijiet minn wara, u f'daqqa waħda minkejja riżoluzzjoni parlamentari tal-Partit Nazzjonalista li qabel magħha li kienet tgħid għandu jsir f'ġimgħa qalbu kollox ta' taħt fuq. Dik l-inċertezza. U mbagħad ġara. Ħareġ il-Gozo Business Chamber u kritika il-U-turn li għamel il-Partit Nazzjonalista. U x'reġgħu għamlu? Tafu x'reġgħu għamlu? Reġgħu bidlu l-pożizzjoni. Fl-2013 tkellmu mod u fl-2017 f'riżoluzzjoni parlamentari mbagħad wara l-2017. U mbagħad meta tkellem fid-diskors tiegħu dwar il-budget Bernard Grech tkellem mod ieħor, u mbagħad reġa' tkellem mod ieħor, u llum kien saqsi lilkom biex tispjegaw li fejn qiegħed il-Partit Nazzjonalista fuq dan il-proġett ir-rispostija li ħadd ma jaf fejn qiegħed il-Partit Nazzjonalista. Jibdlu pożizzjonijiet daqskemm jibdlu kapijiet qegħdin. Ara kif jista' qatt ikollok il-kredibilità u l-affidabilità biex tmexxi meta int stess ma tkunx taf fejn sejjer. L-istess inċertezza ħbib tiegħi li nfakkarkom 10 snin ilu bejn l-2008 u l-2013 staġnat l-ekonomija tal-pajjiż. L-istess indeċiżjoni. U għal xiex? Għax hemm l-istess nies imexxu. M'hemmx mod ieħor kif tispjega. L-istess nies li mexxew lil dan il-pajjiż bejn l-2008 u l-2013 illum reġgħu qed imexxu l-oppożizzjoni.
L-istess nies li f'daw l-aħħar ġimgħat rajna. Nies ta' stoffa, nies ġenwini li jimmilitaw fil-Partit Nazzjonalista li qed jitilqu. Wieħed wara wieħed, waħda wara waħda. Għaliex? Għax mhux iħossuhom komdi jimmilitaw f'partit li ma jirrappreżentax il-prinċipji li huma jemmnu fihom. Lil dik il-faxxa teluf ta' nazzjonalisti jew ta' persuni li tradizzjonalment jimmilitaw fil-Partit Nazzjonalista, dawk li jemmnu ġenwinament fil-prinċipji tal-governanza tajba, fil-prinċipji tal-onestà u serjetà fit-tmexxija, fil-bilanċ bejn il-progress ekonomiku u l-governanza tajba, li jemmnu li dal-prinċipji huma ta' kwalità, ta' importanza lihom. U lillum qed jisaqsu lilhom infushom u qed jgħidu kif jista' jkun li dal-prinċipji li aħna tant nemmnu fihom, governanza tajba, l-onestà fit-tmexxija, kif jista' jkun daw il-prinċipji jitmexxew il quddiem minn partit immexxi minn oqbra mbajda. Issa vera li l-Oppożizzjoni għandha deputat ewlieni li huwa espert fl-oqbra. Imma r-realtà ħbib tiegħi. Ir-realtà hi li llum huwa dan il-moviment tagħna li jista' jmexxi l quddiem dal-prinċipji tant eżies għalina l-koll. Serjetà fit-tmexxija, l-onestà, il-governanza tajba, l-integrità fit-tmexxija. U allura il-messaġġ tiegħi llum lil dawk l-eluf ta' persuni li sal-lum jista' jkun li għadhom xettiċi li tradizzjonalment qatt ma fdawna fit-tmexxija tal-pajjiż. Lillum jista' jkun li qegħdin iħarsu lejna u jgħidu iva dan huwa gvern ġdid li bena fuq it-tajjeb ta' qabel, imma li fejn kien hemm bżonn bidliet u bidliet radikali wkoll kellu l-kuraġġ li jagħmilhom u nsejħilhom biex jingħaqdu magħna f'dan il-moviment illi miftuħ għal kulħadd li ma jħares lejn il-passat ta' ħadd li ma jinteressaħ xejn xi vvutajt int fil-passat, x'kont fil-passat, jinteressaħ biss li flimkien noħolqu l-ġid għal dan il-pajjiż, li flimkien nkunu maqudin bħala pajjiż wieħed, li nkomplu noħolqu it-tajjeb għal dan il-poplu tagħna, nkomplu noħolqu impjiegi ta' kwalità, edukazzjoni aħjar kif semmi Ġustin, li nkomplu nagħmlu it-tajjeb għal dan il-pajjiż. Moviment li jirrispetta n-nies, maġun fil-prinċipju l-valur tal-umiltà li tibqa' umli dejjem man-nies, mhux li tintrefa' min-nies imma li tibqa' dejjem viċin tagħhom. Moviment li għalih il-politika qed hemmhekk bħala għodda biex isservi n-nies biha u biex toħloq il-ġid, biex tagħmel it-tajjeb. U dil-ġimgħa kienet ġimgħa ta' ħafna ħidma, imma kienet ukoll ġimgħa li kkaratterizzat dak li jien nemmen kien l-isbaħ jum għalija f'daw l-aħħar xhur. Il-ġurnata li qattajt ma' Naomi li semmejt aktar qabel lejliet. U x'qalt li Naomi? Bdejna l-ġurnata qalt li ma tħobbx il-politika. Fl-aħħar tal-ġurnata qalt li tixtieq issir President tar-Repubblika. Imma kienet ġurnata fejn verament stajt nammira l-ġenwinità tagħha u kemm tallimt minn għandha. U qalt li b'xewqa waħda li għandha meta tlesti mill-iskola fejn qed tattendi bħalissa. Li tixtieq tibda taħdem. U tweġiba tiegħi lejha kienet mhux tixtieq tibda taħdem, inti trid tibda taħdem. Insellimlek Naomi. Kemm jingburi li qed immexxi gvern inklusiv. Hekk ukoll gvern li hu ħanin. L-esperjenza tiegħi din il-ġimgħa f'żjara li għamilt lil priġunieri li qed jiskontaw is-sentenza tagħhom fil-Fondazzjoni Rise fil-Belt u ritni l-importanza li ma niġġudikaw lil ħadd.
li kulħadd ħaqqu it-tieni, it-tielet, ir-raba', il-ħames u iżjed opportunitajiet fil-ħajja. L-esperjenza li ħadd mill-laqgħa li kelli din il-ġimgħa mas-sidin tal-bars li bħalissa qed jerfgħu l-ikbar salib mill-pajjiż kollu minħabba li fl-aqwa xahar għalihom tas-sena kellhom jinżammu magħluqa minħabba l-miżuri restrittivi. Hemm tallimt l-importanza mhux biss li bħala gvern nibqgħu nsostnuhom, imma li nkunu sensittivi għal weġat tagħhom. Dawn huma nies li għandhom raġun li jħossuhom muġuha, għandhom raġun. Mhux tort tagħhom, imma huma qed jerfgħu l-ikbar piż. Li nista' ngħidilhom huwa li dan il-gvern se jibqa' jappoġġjahom, se nibqa' warahom fis-sostenn nagħmilhom kuraġġ u ngħidilhom ukoll li s-sena d-dieħla se tkun sena ħafna u ħafna ħjar għalihom. Dan kollu imma l-importanza li nibqgħu nħossu hawnhekk tan-nies, il-polz li nibqgħu viċin in-nies x'qed juruna. Qed juruna li jafdawna mmexxu dan il-pajjiż. Biex nibqgħu nżommu dik il-fiduċja, irridu nibqgħu saqajna mal-art, nħossu l-polz, nisimgħu u niddeċiedu. Rimors wieħed m'għandix sħabi u jien, sħabi tal-kabinett tal-grupp parlamentari. Rimors wieħed żbalji għamilna. Kien hemm deċiżjonijiet li stajna ħadnihom aħjar. Ir-rimors li m'għandniex żgur huwa li ma stajniex naħdmu iżjed u ma għamilniex hekk. Tajna dak kollu li nafu, dak kollu li flaħna u dak kollu li stajna. U fadal ħafna u ħafna x'naqdu. Gburi bil-ħidma tagħna f'dawn l-aħħar xhur ma kinux żminijiet faċli, ma kienu f'kull mument. Kien ħares lura minn Jannar s'issa ma ngħidx kien hemm siegħa waħda f'ġurnata waħda li kienet faċli. Imma gburi li tajtuna dan il-privileġġ biex stajna mmexxu lil pajjiż flimkien bħala poplu wieħed, poplu maqut, għamilna l-ġid, konna iffukati f'mument fejn kien kruċjali li tieħu deċiżjonijiet importanti u mingħajr ma tkaxkar saqajk. Tiddeċiedi, taħseb tiddeċiedi u tmexxi il-qudiem. Ninsabu ħbib tiegħi xahar il-bogħod mill-bidu tar-ritorn lejn normalità sħiħa. Xahar il-bogħod. Sakemm, kif tkellimt qabel, nibqgħu kawti, illum il-messaġġ mhuwiex tewforiżmu, jkun l-ikbar żball. Jekk noħorġu minn hawn u ngħidu qisu qatt ma ġara xejn, issa xahar ieħor jasal il-vaċċin u nimxu l qudiem isu qatt ma ġara. Dak ikun messaġġ żbaljat li min issa waslu. Immifa, f'Jannar nibdew il-bidu tar-ritorn lejn din in-normalità. Gburi ħafna li tajtuna l-privileġġ li mmexxu lil dan il-pajjiż sabiħ fl-aktar mument ta' sfida tiegħu fl-istorja. Gburi b'dan il-poplu li minn sfida ħloqna opportunità. X'tistenna mill-poplu tal-George Cross, poplu li wera li tant huwa sod li xejn ma jista' jelbu. Gburi li flimkien magħkom se nkun qiegħed immexxi lil dan il-pajjiż fl-aqwa irkupru li qatt ra dan il-pajjiż. Flimkien l-importanza li nibqgħu maqudin flimkien pajjiż wieħed, poplu wieħed, Għawċin, Maltin, b'saħħitna il-qudiem. Nirringrazzjakom. Grazzi ħafna il-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Grazzi kbira tmur għall-udjenza preżenti lilkom it-telespettaturi kif ukoll is-segwaċi ta' Facebook Live. Aħna nagħmlu appuntament magħkom għal bħallum 8 sabiex flimkien ikonna wkoll il-kampanja ġbir ta' fondi bris il-Partit Laburista. Grazzi, il-kumplament tal-ġurnata tajba lil kulħadd.
Wan għadu kemm wassal xandira politika.